Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo reġa' ftaħar b'aktar minn 500 ċedola li ffirma il-Partit Nazzjonalista. Robert Arrigo għamel dan fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista hekk kif taħar li f'tliet ġimgħat irnexxielu jiffirma aktar minn 100 ċedola. Saħansitra qal li wara l-intervista kien se jmur fl-uffiċċju tiegħu sabiex jiffirma aktar. U f'daw it-tliet ġimgħat aħna firmajna iżjed minn 100 kuntratt. Illum għadni kemm iffirmajt, nżilt apposta, għadni kemm firmajt number 501, biżna l-500. U l-lejla għandi xi tnejn oħra, ġifieri għaddejjin. L-iskema segreta ta' ċedoli hija waħda li qed tiffinanzja d-dejn kbir li għandu bħalissa il-Partit Nazzjonalista, skema li tgħaddi baxx mill-liġi tal-finanzjament tal-partit. Fil-fatt Arrigo stess ikkonferma dan. Ma jagħmlux parti mill-finanzjament tal-partiti, mill-liġi. Allura mihomx dik huwa xi ħaġa bejn min qed jagħmel kuntratt bejnu u bejn il-partit biss. Fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija intensifika fil-ħidma fuq l-iskema segreta ta' ċedoli hekk kif neħħa wkoll il-massimu ta' 10,000 euro fi flus li jingħataw f'ċedoli. B'hekk biex jirreklama aħjar din l-iskema segreta, skont Arrigo, il-Partit Nazzjonalista huwa iktar flessibbli. Qegħdin ħafna flexible anke aħna l-ammonti wieħed dak li jixtiequ. Il-ftaħir ta' Arrigo mhuwiex leħen jidwi fid-deżert. Propju waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus ftaħar kif qed jiġu firmati ċedoli wara oħra. U jiena nara lil Francis Amiddimek u lil Robert Arrigo jiffirmaw ċedola wara ċedola ġo dawn l-uffiċċji tad-Dar Ċentrali. Minkejja dan il-ftaħir, il-Partit Nazzjonalista u l-kap tiegħu Adrian Delija baqa' qatt ma ppubblika l-lista ta' nies li qed jagħtu l-miljuni lill-Partit tal-Maduma. Dan minkejja l-kliem tiegħu favur it-trasparenza. Forsi la darba nifmek li mhux se tippubblika din il-lista. Ma nistax, mhux minix. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.